Il-kumplament tal-wara nofsinhar tajjeb eżis telespettaturi lura hawnhekk fuq komplimenti x'għandira diretta. U llum kellna naqra mużika mhux ħażin hekk ikkummentat li il-mistiedna speċjalissima li għandi ħdejja. Hello Andrea. Hello. Kemm ma narak. Kemm ma narak. Isma' aħna ngħidulhom kemm inna nafu ġuġin. U mhux xorta ngħidu. Minn żmien l-animation. Mela, mistra. Teenager. Mela, u jiena kont għadni kif ħadd l-università. Mela. Kemm għamilna xorti. Ħafna. Il-telespettaturi ovvjament inti which sinonimu magħhom. Licorice, Andrea Licorice, probably. Andrea ta' Licorice. Ija ta' Licorice. Le, issa ta' Licorice. L-ewwel kont għamilt snin tal-kelb. Tal-kelb. U issa ta' Licorice, ovvjament. Andrea, fil-ġimgħa l-oħra kelli mistieden l-rebbieħ tal-All Stars Licorice. Frederick, persuna u personalità simpatiċissima immensek li kelli l-pjaċir nsir naf. Immin tillum edha hawnhekk il-għaliex li telespettaturi tagħna għandhom sorpriża. Il-għaliex hawn fida għandi ktieb fidi hawnhekk. Għandha u daqsxejn ħalli taraw naqra. Ekku. Dan huwa Dan huwa l-edizzjoni ta' Licorice tal-20 sena. Fih ktibna l-istejjer kollha ta' fejn mar il-pajjiżi bir-ritratti kollha oriġinali. Lura mill-2014. Eżatt. Bil-ritratti kollha tagħna ta' fejn morna bil-parteċipanti. Imma wkoll interessanti li mhux bil-forsi tkun fan tal-parteċipanti biex inti kollok il-ktieb għaliex fih aħna 2004. 2004 ma vera, mela twelbi li dommor. Jienu nitkellem jekk qed ngħid imma konti formajna sfortun jagħmel Allura bdejt niftaħ niċċekkja. U kull darba jienu ngħidha ngħid madof kemm Mela, dak iż-żmien konna għadna. Omor ta' bniedem. Konna għandna nieħdu ritratti b'dawk bil-kamera żek li tiżviluppat ngħidlek vera. Kif ġiet din l-idea? Jiena sa dan it-tant aħna nitkellmu ħankun qed inqalleb tajjeb dan il-ktieb ukoll. Meraviglius. Ħalli l-ewwel nett in-nies avviċinawna u għalunna isma' hemmhekk għandkom legacy dawn legat vera. Dal-pajjiżi kollha li morna, n-nies kollha li ntqajna magħhom, il-kulturi kollha li esperjenzajna. U għedna ħana nagħmlu ktieb. Għandna ħafna stejjer minn xi għaddejna u xi ħaġa li dejjem kienet interessanti għax ħafna nies dejjem jisaqsuna imma fejn mortu, fejn huma l-lokalitajiet kollha li morna? Skur, ta' kull pajjiż, ta' kull pajjiż. Għaliex ma mmorrux postijiet li normalment inti ssib fuq itinerarju regolari. U ħafna nies isaqsu malla hemmhekk fejn kontu jew hemmhekk. Mhux normali li ssibhom, mhux qed tmur fuq l-internet u taqbad issibhom faċilment. Allura fil-ktieb aħna nkunu qegħdin nagħtu l-itineraries kollha ta' kull sena dak huwa l-ewwel sena. Il-parteċipanti wkoll qegħdin hawnhekk. Eżatt, hemmhekk taraw f'kull pajjiż ħajkollu mappa bil-locations kollha. Ekku hawnhekk daw li hawn immarkati hawnhekk konna morna fin-Nord u Central. Naħod fuq ta' Tajlandja. Postijiet kollha li morna u anka fl-istorja li hemm f'miktub ħajkun hemm il-locations ta' pereżempju ċerta attivitajiet li nkunu għamilna fejn nkunu morna. Ġifieri anke dak li jkun diffiċli biex ma ssibx minn fen tal-Licorice, imma nagħtu mod forsi hawn minn ma segwix hekk. Imma jħobb ħafna s-safar bħalma tħobbu ħafna intom Andrea. Dan huwa ktieb tassew adattat għal dil persuna. Huwa ktieb informattiv għaliex kif semmejna, pereżempju din issir ħafna riċerka biex aħna mmorru ġo dal-pajjiżi. Dan mhux intom qabel tmorru bil-parteċipanti tkunu. Nkunu minn nara il-programm idum sena jinħadem, immaġina, ġifieri aħna diġà qegħdin avvanzati kważi lesti għal ta' sena d-dieħla. Għaliex ġifieri nkunu diġà bdejna fuq ta' sena ta' wara. Ir-riċerka issir ħafna riċerka u x'ħassra dik u hekk dejna ngħidu x'ħassra dik ir-riċerka kollha li nkunu għamilna. Jintilef dak il-tarif kollu. Eżatt. U intom ħriġtu b'din idea ġenjali. Li issa dik ir-riċerka kollha li għamilna ħadd edha fil-ktieb. Ekku. Fi-storja ta' fejn mar Licorice forsi minn xi għaddejna u x'inhuma ċerta forsi pras paronka issues li aħna faċċajna.
U mir-ritratti wkoll aħna nkunu din nagħtu t-telespettaturi l-informazzjoni kollha dwar jekk xatt jitħajjar imur pereżempju. Sabiħ għaliex għandu l-itinerarju jekk jixtieq ikun avventurus bħalma intom avventuruż mal-parteċipanti tagħkom. Imma inti mhux bil-fors tifollowja kollox, inti jista' jkun tgħid isma' jien ħammur ġew pajjiż li hu mar. Forsi ma rridx nagħmel l-attivitajiet li jagħmlu l-ikrix kollha, ma nażel din l-attività. Eżatt, ma jkun hemm postijiet jgħid isma' jien wejt qed immur nara ħadd tifhem dak il-post. Jiġifieri fil-ktieb m'hawnx biss l-istorja tagħkom tal-ikrix tal-parteċipanti minn xi xadew, ma anke fuq il-pajjiż dak li jkun. Isir jaf ukoll dwar il-pajjiż. Il-locations kollha li jkun mar. Bellezza ta' ritratti. Konnet nitkellmu fil-bidu qabel tħallna on air, kont qed tgħidli dak iż-żmien meta bdejtu lura 20 sen ilu, ma kienx hawn id-digital. Le, huwa dik il-ħedejk li kellna biex għamilnieh il-ktieb. Għax hemmhekk konna għadna tinsix li aħna programm ta' television, ġifieri aħna qatt ma konna mmorru bil-ħsieb b'mod professjonali biex nieħdu ritratti għal-ktieb. Għax mhux dik kienet l-intenzjoni. Le, ma kienx dik l-intenzjoni. Ritratti li ttieħdu intom u għaddejjin. Eżatt, dawn huma ritratti li nkunu ħadna. Bellezza. As we go along, ġifieri ma nħadim, ir-ritratti ma nħadmu speċifikament għal-ktieb. Għaliex aħna mmorru għal-filming. Inta ma xi ħadd li ħajaraha l-ewwel darba. Xorta żbieħ ritratti fil-verità. Jgħidlek da għamluhom apposta. Għal-ktieb. Għal-ktieb, bellezza. Le, vera, merba ritratti żbieħ. L-element uman, għaliex jiena nemmen ħafna fl-element uman ma' min intqajna, ġifieri dawn mhumiex ritratti fejn kienu għadna nippużaw għalihom fil-fatt hemmhekk qed tara diżastru hemmhekk. Mhux hekk. U make-up u xara d-dija. Imma inizjalment. Kont hemmhekk qed tifhem qed inqasmu l-ħelu lit-tfal ġifieri. Eżatt. Imma dak huwa sabiħ fil-verità wkoll. Andrea, ekku, fil-bidu net imma meta nibtet l-idea. Min xiex bdiet? Dan li kirix, min xiex telaq? Ħanidlek min xiex. L-ewwel nett li kirix mhuwiex produzzjoni kopjata. Huwa produzzjoni kompletament oriġinali. Anka ma barra minn Malta hija oriġinali. Jiġifieri programmi ta' avventura nilaraw barra bdew warajna. Jiġifieri żgur. Ħafna programmi li forsi dak li jkun jara bħal Pekino Express. Daw kollha warajna wara l-ikrix. Daw bdew wara l-ikrix. Fil-konċett huwa kompletament Malti maħluq minn tim Malti. Dak jiena wara l-università rid immur nagħmel volontarjat. U kont bdejt immur il-Kenja forsi minn dejjem segwini meta kont iżgħar. Kont bdejt nagħmel volontarjat il-Kenja. U minn hemmhekk nibet dik li mħabba għal dawn il-pajjiżi ħanejdu hekk. Remoti, differenti. Dak iż-żmien 20 sen ilu ma kienx moda ta' li n-nies imorru bil-backpack. Issa iktar saret iktar trendy. Fejn ma doffi sejra, ħasbit qed niġġennen tipo backpack u tlajt il-Kenja. U ġiddi li mħabba għal dawn il-pajjiżi, mort darbtejn tlieta, bajt ovvjament in kontakt magħhom u bajt nagħmel dal-volontarjat. Mbagħad nibda din l-idea isma' jekk nibdew nesplora bħala Maltin dak iż-żmien konna naraw biss fuq it-television Discovery Channel, dak biss kien hemm. Imma kienu iktar forma ta' dokumentarju, ġifieri n-nies ġest jaraw dokumentarju. Intom żidtu l-entertainment. Daħħalna li aħna l-Maltin ukoll naslu ta' f'dal pajjiżi, aħna wkoll nistgħu immorru nesperjenzaw, dak iż-żmien kienu tħol fejn marru Thailand jew marru hemm. Kienet naqri iktar. Pero xorta rrit ikollok ċertu sens ta' guts u kol avventu. Għax la darba inti l-ewwel darba li ħatamilha ħadd qatt ma milha qablek. Dak l-ewwel pass. Kameras kienu għadhom l-antika. Bit-tapes. U biex sibna l-filmati għadna munselli ta' tapes. Imma proset għalikom li żammejtu rekord tal-materjal li ħdimtu fuqu u bih, illa li permezz tek anka l-qoddim u lidkom u litulidkom, parti mill-kultura tat televizjoni Maltija u kol, biex vera ġibri. U l-telespettaturi nixtieq ngħidilhom xi ħaġa wkoll, illa li Andrea ma ġitxaw biss awtorina il-tnedija ta' dan il-ktieb tajjeb imma tixtieq ukoll li tagħti
kopja ta' dan il-ktieb bħala rigal lilkom it-telespettaturi. Sambat nitkellmu daqsxejn mal-produtturi Fabian u Noel u naraw daqsxejn kif nistgħu nrebħu lil xi ħadd minnkom dan il-ktib tassew sabiħ li nħeġġeġ lilkom telespettaturi anke forsi jekk tagħtu xi rigali ikun sabiħ. Huwa ktib li tista' tieħ bħala rigal għax huwa il-coffee table book ngħidu dak li tagħmlu hekk u tagħmel il-candle. Xi kultant tajta ħanara bellezza. Proset ħafna Andrea, awguri għal dak li għandkom fil-futur. Għalli kirix li ġej. Issa telespettaturi ngħidulhom li aħna nippreparaw għal-next year. Ekku. Jerġa' jagħmlu appuntament magħna f'April, bħalissa l-proċess għaddej qegħdin jintażlu n-nies u naħdmu iktar biex. Għadhom fiċ-ċans li japplikaw? Issa bħalissa issa din nanalizzaw min applika. Min applika. Bħalissa din dak l-istadju. Tisibu raw material bħalissa. U nikkonsolidaw il-pajjiż. Tajjeb. Awguri minn qalbi fisem manka Debbie u Marisa u good luck. Grazzi ħafna Andrea. Mela, eżis telespettaturi minna uħna dwar ftit momenti ta' riklami u nirritornaw b'komplimenti.